L-Ambaxxatur Malti għal Iżrael Claude Bonello beda l-ħidma diplomatika tiegħu f'Tel Aviv propju ġimgħa qabel ma faqqet il-gwerra bejn Iżrael u l-Iran. F'intervista ma' TVM News huwa qal li dawn l-4 xhur kienu dominati mill-kriżi fir-reġjun. L-isfidi ovvji wieħed jista' jgħid kienu dawk relatati mas-sigurtà, speċjalment mill-rockets u l-missili li ġew sparati mill-Iran, mill-Yemen, mill-Houthis ġewwa l-Yemen, kif ukoll mill-Hamas ġewwa l-Gaza. Matul din il-gwerra ukoll assistejna l-4 ċittadini Maltin sakemm jitilqu biex jitilqu mill-Iżrael mill-iktar mod sikur possibbli u dan qed ngħidlek biex wieħed ipoġġi f'kuntest il-volatilità li jeżisti. Mistoqsi dwar il-konflitt imdemmi li tawwal sentejn bejn Iżrael u l-Hamas, l-Ambaxxatur Bonello stqar li flaqa li kellu mal-familjari tal-ostaġġi huma stess insistew għal waqfien mill-ġlied. Fl-ewwel ġimgħa tiegħi żort in-nofsinhar tal-Iżrael. Dawk il-postijiet li ġew mill-quta mill-attakki terroristiċi ta' 7 Ottubru. Hemmhekk iltqajt mal-familji tal-ostaġġi li rakkontaw li bl-atroċitajiet li saru matul dawn l-attakki. Kienet esperjenza diffiċli, però wkoll neċessarja sabiex nifhem aħjar it-tbatija li għaddew minnha u sabiex ukoll nesprimu s-solidarjetà mal-familji mill-quta. Però nixtieq inkun ċar ukoll li bl-ebda mod aħna ma niġġustifikawx l-azzjonijiet militari tal-Iżrael ġewwa Gaza, dawn l-operazzjonijiet jridu jaderixxu mal-prinċipju ta' proporzjonalità skont il-liġi umanitarju internazzjonali u f'dawn is-sentejn il-pożizzjoni ta' Malta kienet ċara għal ħelsien tal-ostaġġi kollha, il-waqfien tal-ġlied permanenti kif ukoll l-aċċess bla xkiel tal-assistenza umanitarja ġewwa Gaza. Malta wkoll ingħaqdet ma' ħafna pajjiżi u komunità internazzjonali fis-sejħa illi il-Hamas ma jridx ikollu futur ġewwa Gaza. Fl-isfond ta' dan kollu stqar li jittama li l-ftehim iffirmat fl-Eġittu jiġi implementat mill-partijiet kollha ħalli din it-tbatija tissarraf f'tama u paċi għaż-żewġ popli. Qal ukoll li t-tensjonijiet huma għolin, però l-messaġġ ċar ta' Malta huwa li m'hemmx alternattiva oħra li fis-soluzzjoni taż-żewġ stati. Liam Carter għal TVM News minn Tel Aviv, l-Iżrael.